U rajt wieħed, John of Sitri qed daw ħara, you know? Għetlu sister, forsi noħroġu nejnu, u għek, forsi għallek mejjet għalli jessa. Xini? U sa' kem wasalna rajna 3. Oh my God, man, baptism of fire di. Anyway, fast forward, xar u rajt ħafna affarijiet. U għamilt xar emmek. Xar, mxiex 5 ġimgħat. X'kienet l-iktar ħaġa l-impressjonatik? L-ewwel darba li kellek dil-esperienza, x'kienu l-iktar fatt li immarkawk? Jaħseb l-iktar ħaġa li affettwatni il-nuqqas ta' valur tal-ħajja. Tant kemm huma ġew in acceptance li l-mowt, aħna l-mowt hi xi ħaġa għal-jum, matter of fact. Allura tmur titfen tifla, a 5-year-old, from the most mundane of conditions, jien ġo moħħi spaghetti. You know, 1000 sib. U daw għal-jum. There's a level of acceptance. Li jien, I couldn't get my head around it. Niprova, madonna. U bdejt. Ma x'kienu illa. You know, lej soċjetà ngħid aħna ngħixu kif ngħixu. You know, protected by a social system u daw. Vitmi ta' ċirkostanza, għax jiena u ġo ma milna xejn biex ġejnaw u daw spiċċaw hemmhekk. You know, there's no karma on this. You know, aħna twilidna hawnhekk. B'kull ċans u kull potenzjal li inti tista' twettaq ħajtek, you know, kif tiddeċiedi twettaq ħajtek, u hemmhekk huma they're stuck with what you aħna niftħu vit u nistgħu noħorġu 1000 gallu l-ilma. Huma għal 3 tigla l-ilma ġeriken daqshekk. Jimxu 4 mili l-hemm u law 8 mili. Huma ġejjin lura b'xeba pis fuq darhom. Daw kienu affarijiet żgħar imma the big picture. Ħassejt guilt ġifieri inti x'ħassejt? I did feel guilt on my behalf min-naħa tiegħi u wkoll komplessivament min-naħa tas-soċjetà tagħna. Għax aħna nirreveraw lis-soċjetà tagħna hija qisha the holy grail. Fej attwalment jekk inti taqra u Google 10 seconds away, bħal dawn it-tfal, daw kienu rappreżentattivi ta' 380 miljun tifel u tifla madwar id-dinja li batu il-konsekwenzi ta' din istil ta' ħajja, sofferenza, niket, mart, mowt. U jiena qed kif jista' jkun li dis-soċjetà li aħna tant proud, orgoljużi biha lilhom tnaffarhom, titfaħħom by the wayside. I couldn't get my head around it. Insomma, t-tini darba li mort l-Etjopja. Għall-isma l-lum, għax da, nsu u l-lem, zaqqim milkshake, sitzijat kull-jum. It's terrible, you know? Għalli l-lum, easy. Għalli feħammur, għalli bulbul, għetlu. Whatever. Għalli 3 sijat bl-asfalt. Il-bot, il-barra minn għaddis. Bomba. You know, inti fafu għara, noqt nieħu ritratti u noqt kummedja, insomma, whatever. U wasalna għal-post, insomma, tqajt ma' isqof fih pilastru dal-raġel. Insomma, bla bla, u da, ma' man of few words dun ġorġa, meta jiġi għal daw l-affarijiet, u rini għallu. Ħareġ mappa fija daqs it-tul ta' dnubit tiegħi. U għallu isma' what's the cost? U għallu 230,000, dak iż-żmien 20 senilu kienu flejjes kbar. 230,000 xiex. Euro. 100,000 Maltin. U da, beda jimmolla d-dun. U kelli vuċi man ġorasi. Għalt li take it. U għekket lu I'm taking it. Da li ħorċarrat ħallu l-isqof. Dun kien you know, mux deċa, issu electrocuted kien. U ġibidni laġen għalli kit, isma, għalli naf li dejjem zammejt il-kelma għalli ma, you know, it's a different ball game, ġa jessa 230,000 u jekk inweduhom minna u minnem rridu għaslu, għalli għandek pjan. Għetlu leta, mandi l-lebda idea, għana għodni bullshitja, you know. U għana tinsu l-ura il-konvent defist rasi għalla bejnek. Tilla la tarnina xammil bħajti. Mela, tlaqna?